Jiena mingħajr ma nidħol fil-mertu tal-każ irid nirreferi wkoll għad-direzzjoni li ngħatat mill-qorti l-bieraħ dwar kummenti rigward każ kriminali pendenti u nħossni fid-dmir bħala Ministru responsabbli mis-settur tal-Ġustizzja li nesprimi l-fema tiegħi dwar dan fir-rispett sħiħ ta' drittijiet tad-difiża u anke tal-indipendenza tal-prosekuzzjoni. It-talba tal-prosekuzzjoni biex issir dik deskritta pubblikament bħala gagging order fuq l-akkużati biss nemmen illi kienet sproporzjonata. Dan speċjalment f'kuntest fejn kellek inkjesta kkaratterizzata minn leakage strateġiku war ieħor u anke pronunzjament ta' aktar minn imħallef wieħed illi iddeplora dan kollu. Dak mitlub mill-maġistrat u ċoħe li kull ma jingħad u jintqal dwar każ li jkun għadu qed jinstema' għandu jkun fl-interess tar-retta amministrazzjoni tal-ġustizzja u dak mistenni minn kull min jemmen fil-prinċipju l-aktar bażiku tal-ġustizzja. Imma tajb infakru wkoll li dawn huma seduti li jsiru fil-miftuħ u għall-konsum pubbliku. Il-kuntest ta' dan il-kawża huwa wieħed ikkaratterizzat minn kummenti pubbliċi, kontinwi, li għandu jingħatu wkoll li ħafna minnhom jarmu għal kollox il-preżunzjoni tal-innoċenza u huma fis-sustanza tagħhom tajjir lill-akkużati. Dan sa dalodu stess fejn għandha l-Għaqda Repubblika fejn ħarġet stqarrija fejn qiegħda iċċanfar lill-qorti u bekk tindaħal bla rażan fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja b'stqarrija pubblika għax fejn ma jaqbilx lilhom hemmhekk jistgħu jattakkaw il-ġudikatura. U hawnhekk qed ngħidu attakk fil-konfront ta' żewġ maġistrati, deċiżjoni ta' żewġ maġistrati. U allura fil-waqt li napprezza mbagħad iż-żielu li ma jkunx hemm tal-prosekuzzjoni trial by media, hemm qdiet mbagħad u nies fl-oppożizzjoni lilhom jagħmlu dan iżda jidhirlu wkoll mbagħad li l-prosekuzzjoni trid tassigura li l-investigaturi ta' pajjiżna jistħarġu serjament il-leakages li kontinwament jimminaw is-serenità fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja. Dan ovvjament biex ma ndaħlu ebda dubju li verament nemmnu f'ġustizzja li ma tħares lejn wiċċ ħadd u biex nissalvagwardjaw l-indipendenza tagħha.